Il-Partit Laburista fi stqarrija qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed ikompli jattakka istituzzjonijiet rispettati f'pajjiżna. Waqt li kien intervistat fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista spikka l-aktar l-attakk ta' Simon Busuttil fuq il-Kummissarju tal-Pulizija. Attakk kontra l-awtorità illi żomm l-ordni f'pajjiżna. Il-Partit Laburista qal li huwa l-istess kap nazzjonalista li iddefenda lill-Ispettur Elton Taljana li mir-rapport tal-Bord tal-Pulizija ġie konklużi li l-istess Taljana wettaq nuqqasijiet fil-qadi ta' dmirijietu. Matul din l-intervista stonaw bil-bosta dikjarazzjonijiet li jagħmel Simon Busuttil rigward il-Bord tal-Pulizija u l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Il-Partit Laburista saħaq li dan meta l-istess Busuttil l-ewwel qal li għandu fiduċja fil-Bord fil-waqt li saru u qed isiru attakki kontra ix-xogħol li jagħmel l-istess Bord. Dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali, id-dikjarazzjoni li jagħmel Simon Busuttil li jekk fir-rapport tal-Awditur tinstab xi ħaġa li mhix tajba din m'għandix tinħeba hija kontradittorja. Dan meta wieħed iqis bliema mod ġew attakkati ir-rapport tal-Awditur u l-Awditur innifsu flimkien mal-impjegati tiegħu mill-Partit Nazzjonalista u responenti tiegħu waqt il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Il-Partit Laburista qal illi l-kap tal-Oppożizzjoni mar lura għal politika tal-kuluri tal-uċuħ meta l-aktar parti li enfasizza dwarha kienet dwar illi jrid jiġġieled l-elezzjoni. L-istqarrija tal-Partit Laburista temtejt illi taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat, il-Partit Laburista wera illi jemmen bil-fatti li l-elezzjonijiet huma dwar viżjoni u mhux ġlied.